Filli jsegwu xi eroj bħal Fireman Sam fuq serje televiżiva u fjum tal-iskola kemm xejn partikolari. Tfal tal-iskola primarja mill-Kulleġġi San Benedittu u Marija Reġina iltaqgħu mal-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li jmexxu n-numru tal-emerġenza 112. Dan kollu fl-okkażjoni tal-jum tarfin ta' dan in-numru li kien infakkar fil-11 ta' Frar. Iċ-ċkejknin ħassewhom fl-aqwa tagħhom meta daqqew is-sirena fuq il-muturi tal-pulizija, labu mal-klieb imħarġa, rikbu żwiemel tal-pulizija u raw il-funzjoni tal-vettura tat-tifi tan-nar fost oħrajn, kif spjega l-Station Officer Frederick Sammut. It-tfal kif jisimgħu jew sirena jew kellha jaraw il-żwiemel tal-pulizija jew il-klieb tal-pulizija jaffaxxinaw ruħhom biss tiskanti kemm isaqsu min jixtieq isir pulizija, min jixtieq isir fireman. Iżda lilin minn dan id-divertiment it-tfal kienu marfa dwar kif għandhom jużaw in-numru tal-emerġenza b'mod xieraq u fuq kollox x'servizzi joffri. Mill-control room tal-pulizija jgħaddu il-telefonata fid-dipartiment konċernat, jekk hija armata tmur għall-armata, jekk għall-isptar tmur għall-isptar mill-ewwel. Il-112 huwa rekordjat, ġifieri għal dawk li ġieli ċajtaw billi ċemplu għal xejn jew jibatu l-fire engine għal xejn. Nistgħu nitrekkjawhom u hemm passi disciplinari. Il-Ministru Carmelo Abela innota l-importanza li miċ-ċokon inkunu nafu x'hemm disponibbli għalina f'dik li hija sigurtà u kif din għandha tintuża. Ikkonferma li ċ-ċittadini għadhom fil-fatt jiddependu ħafna mill-112 u fil-fatt fl-2016 biss il-Kamra tal-Kontroll tal-Pulizija wieġbet għal iktar minn 400,000 telefonata. Qed isir xogħol biex dejjem nimmodernizzaw anke s-servizz fih innifsu fejn jitlu t-telefonati u il-mod kif il-telefonati jiġu mbagħad iċċenniljati għal servizz partikolari. Però qed isir ħidma biex adattata anke permezz ta' app fuq mobile ikun jista' dan is-servizz jingħata minn hemmhekk u allura ikun aktar aċċessibbli fl-aħħar mill-aħħar meta jkun hemm bżonn xi servizz partikolari.